Ir-rikors kostituzzjonali li preżenta l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija biex l-Oppożizzjoni tingħata kopja sħiħa tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġeja se jinstema b'urġenza. Il-qorti permezz tal-imħallef Robert Manġon iddikjarat dan f'deċiżjoni li pubblikat u li fija qalet li l-mertu ta' rikors kostituzzjonali intavolat mill-kap tal-Oppożizzjoni jimmerita li jiġi trattat b'urġenza. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija nata raġun mill-qorti wara li l-Avukat Ġenerali ma rridx li l-qorti tiddeċidi b'urġenza dan ir-rikors u rrid li jiddeċidi hu biss filwaqt li ostakola l-mod kif il-kap tal-Oppożizzjoni jeżerċita dmiru skont il-liġi. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti nnotat li l-liġi stess tajt li rikorsi kostituzzjonali bħala regola huma preżunti ta' natura urġenti u għandhom jiġu trattati bħala tali. Mux tal-li jekk iżda l-qorti qalet li ġala darba il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-kariga tiegħu kostituzzjonali qed jitlob li l-qorti tiddikjara li nuqqas min-naħa tal-Avukat Ġenerali qed iżommu milli jwettaq id-dmirijiet u l-obbligi tiegħu, il-qorti ma tarax li tista' serenament tasal għal konklużjoni li l-kwistjoni msemmija fir-rikors kostituzzjonali mhijiex ta' natura urġenti. Kien fil-bidu ta' wissu li għadda li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija akkumpanjat minn numru ta' avukati ippreżenta rikors quddiem il-qorti biex tinfetaħ kawża kostituzzjonali kontra l-Avukat Ġenerali bil-qofol ikun it-talba l-pubblikazzjoni ta' rapport tal-inkjesta sħiħa li saret mill-Maġistrat Aron Buġeja dwar il-kumpanija Igrant u l-involviment tal-familja tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien ressa dan ir-rikors kostituzzjonali kontra l-Avukat Ġenerali wara li bid-deċiżjoni tiegħu li ma jagħtix kopja sħiħa tal-inkjesta tal-Maġistrat Buġeja l-istess Avukat Ġenerali kienet imur kontra l-Kostituzzjoni u kontra l-Konvenzjoni Ewropea. Dan fil-waqt li kienet joħloq sbilanċ politiku serju bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni meta l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista kellu kopja sħiħa tal-inkjesta fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista m'għandux. Fir-risposta tiegħu għal dan ir-rikors b'urġenza, l-Avukat Ġenerali kien żbilanċja ruħu aktar favur il-Gvern meta ma rridx li l-qorti tisma' l-każ b'urġenza, dan kontra l-prinċipju ta' trasparenza kif ukoll kontra l-interess nazzjonali. Ir-rikors kostituzzjonali għan-nom tal-kap tal-Oppożizzjoni ġie ppreżentat mill-avukati Vincent Gallia u Joe Giglio flimkien mal-avukati Andrea Portelli, Angelo Mikallef, Antonio De Pasquale, Erel Kutajjar, Janice Ketkuti u Bernard Grek. Ismieħ ta' rikors kostituzzjonali imressa mill-kap tal-Oppożizzjoni se jibda it-2-3 ta' Settembru.